Il-ħadd it-tajjeb. Illum it-8 ta' Diċembru, il-festa tal-Kunċizzjoni u t-tieni ħadd tal-Avvent. Nilqakom għal din il-quddiesa mill-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Imexxi l-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna li matula jilqa' seminarista bħala kandidat għas-saċerdozju. Dan is-seminarista mill-parroċċa ta' Raħal Ġdid jinsab fil-5 sena ta' preparazzjoni fis-seminarju tal-Arċisqof u se jistqar pubblikament ir-rieda tiegħu li joffri lilu nnifsu lill-Knisja biex iservi bħala saċerdot.
L-isem tal-Mistieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Insellem il-kongregazzjoni ġbura f'dan il-konkatedral, f'dan it-tieni ħadd tal-Avvent, imma wkoll il-festa solenni ta' tnissil bla teba ta' Marija ta' Nazaret, il-mama ta' Ġesu. Għalhekk inċensajna fil-bidu l-kwadru sabiħ li huwa miżmum hawnhekk fil-konkatedral magħruf bħala l-Madonna ta' Karaffa. Illum niftakru fit-tnissil ta' dik li minna twilet Ġesu. Dik li l-anġlu sejħilha mimlija bil-grazzja. L-innu sabiħ antik Gregorjan li smajna fil-bidu ta' din qudiesa jikkwota lil profeta Iżajija. Attru smewwiet mill-loli u f'jum ta' xita bħal llum dil ħaġa tfakkarna li l-ħnina tal-mulej tinżel fuq kulħadd. Tinżel fuq kulħadd. Ejjew nitolbu fil-bidu tal-qudiesa li dak li ħares lil Marija minn kull teba ta' dnub jeħles lilna mid-dnubiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bone voluntatis. Benedicimus te. Glorificamus te. Gracias.
spectata mundi, suscipe deprecazione nostra. Gloriam tu solus Sanctus, tu solus Sanctissimus, Iesu Christe. Nitolbu. U Alla bit-nissil bla teba tal-Verġni Mqazza Marija, int ħejjejta mara xierqa għal ibnek. Kif int qist minn qabel il-merti tal-istess ibnek biex ħarist lill-ommu minn kull teba ta' dnub. Għamel li aħna bit-talb tagħha naslu safja għandek. Bibnek Ġesu Kristu sidna li Alla, u li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu, għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-Ġenesi. Wara li Adam kelm is-siġra, il-mulej sejjaħlu u qallu: fejn int? U wieġbu: asmajt ħossok fil-ġnien u billi jinarwin bżajt u staħbejt. U qallu: min qallek li jintarwin? Jaqgħu kilt mis-siġra li jgħidlek ma tikolx minna? U wieġeb Adam: il-mara li tajtni miegħi hi tatni mis-siġra u jiena kilt. U l-mulej Alla qal lill-mara: x'inhu li għamilt? U l-mara weġbitu: is-serb daħak bija u kilt. U l-mulej Alla qal lis-serb: talli għamiltek, int tkun li żjed misħud fost il-bejjem kollha u fost l-annimali selvaġġi kollha. Int timxi għal żaqek u tiekol it-trab għal ħajtek kollha. In-nissel mibeda bejnek u bejn il-mara, bejn nislek u bejn nisilha. U jaffiġlek rasek u int għattanlu għarqubu. U lil-martu Adam semmija Eva, għax kienet il-ħajjin kollha. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm ngħidu flimkien: għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel l-ġubijiet. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel l-ġubijiet. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel l-ġubijiet. Ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u drieħ imqaddes tiegħu. Ngħidu flimkien: Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel l-ġubijiet. Qarra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu, f'għajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tjubitu u fil-fedeltà tiegħu għal dar Iżrael. Ngħidu flimkien: Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel l-ġubijiet. Raw it-truf kollha tal-art is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Ngħidu flimkien: Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel l-ġubijiet. Qari minn littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, imbirek Alla u missier Sidna Ġesu Kristu, li mlina b'kull xorta ta' barka spiritwali fis-smewwiet fi Kristu. Ekku għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qaddisa u bla teba
quddiemu fl-imħabba. Iddestinana li nkunu għalih ulied adottivi permezz ta' Ġesu Kristu. Skont ma oġob l-irrieda tiegħu għat-tifħir tal-glorja tal-grazzja tiegħu li bija imlina fil-maħbub tiegħu. Fih aħna wkoll konna magħżula, iddestinati minn qabel skont il-pjan infassal minn qabel minn min imexxi kollox skont il-fema tar-rieda tiegħu sabiex inkunu għat-tifħir tal-glorja tiegħu. Aħna li sa minn qabel konna nittamaw fi Kristu. Il-kelma tal-mulej. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Il-mulej ma'kom. Għari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, l-Anġlu Gabriel kien mibgħut minn Alla f'belt tal-Galilija jisimha Nażaret. Għand xebba marsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David. U x-xebba kien jisimha Marija. Daħal għandha u qalilha, slim għalik mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Għal dan il-kliem tħawdet u bdiet tħasseb bejnha u bejn ruħha x'se tfisser dik it-tislima. Iżda l-Anġlu qalilha, tibżax Marija, għax inti sibt grazzja quddiem Alla. Ara, inset nissel fi ħdanek u jkollok iben u issemmih Ġesu. U jkun kbir u jkun jissejjaħ bin il-oli. U l-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jisaltan fuq dar Ġakob għal dejjem. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Iżda Marija qalet lill-Anġlu, kif ikun dan la darba ma narafx raġel. U ġibha l-Anġlu u qalilha, l-Ispiritu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħet id-del tagħha fuqek u għalhekk dak li jitwilet minnek ikun qaddis u jkun jissejjaħ bin Alla. U ara, il-qariba tiegħek Eliżabetta hija wkoll nislet iben fi ħdana u dan huwa s-sitt xahar għalija li kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal. Għax għal Alla ma hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija, hawn jien il-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. U l-Anġlu telaq minn ħdejha. Il-kelma tal-mulej. Ir-rakkont ta' tnissil tal-iben li għadna kemm smajna. Għadna kemm smajna r-rakkont ta' tnissil ta' Ġesu fil-ġuf ta' Ommu Marija. Ir-rakkont ta' tnissil tal-iben jitfa' dawl fuq it-tnissil tal-Omm. Jonetta li xaħna fil-Vanġeli ma nsabux rakkont jew narrattiva ta' tnissil
ta' Marija li qegħdin niċċelebraw illum. Illum qegħdin niċċelebraw it-tannieqa ta' mħabba tal-mama u l-papa tagħha Anna u Joaquin. Min dik it-tannieqa ta' mħabba titnissel tarbija. Hemm l-intervent tal-ġenituri. Imma llum qegħdin niċċelebraw ukoll f'dak il-mument storiku uman mimli-mħabba bejn il-miżżewġin intervent speċjali, uniku, irrepetibbli ta' Alla. Intervent dirett. X'qegħdin niċċelebraw? X'inhi l-fidi tagħna kif definita fl-1854 mill-Beatu Pio IX. Hija li Alla fil-mument ta' tnissil ta' din it-tarbija, ta' din it-tifla ta' Marija, intervjena billi ħarisa minn kull teba ta' dnub. Fuq kull livell. Għaliex? Għaliex għażilha sa minn ġufomma, sa mit-tnissil tagħha għal missjoni speċjali li minna jitwielet dak li hu qaddis li ben ta' Alla magħmul bniedem. Kien hemm bżonn li din it-tfajla tkun totalment libera biex meta jiġi l-mument 16 sena wara li il-ħabbar tal-Mulej l-Anġlu jagħmlilha proposta tremenda li minna jitwilet li ben ta' Alla tkun libera tgħidlu iva. Ma neħħilix il-libertà tagħha imma seddaqa biex fisimna, fismi u fismek, fisem l-umanità kollha. Itfejjaq il-le ta' Eva u tgħid jiena l-qaddejja tal-Mulej, ikun minni skont kemtek. Ir-raġuni li nisimgħu fl-ewwel qari tal-lum ir-rakkont ta' dnub tan-nisel u għaliex f'dan id-dialogu bejn din l-imbierka fost in-nisa mwielda imnisla mingħajr teba ta' dnub hemm liva tal-umanità. Eva qalet le it-tentata mix-xitan u mill-qerq tiegħu. Eva għall-istedina tal-Anġlu tajt hawn jien il-qaddejja tal-Mulej, ikun minni skont kentek. U aħna niċċelebraw xi ħaġa li għandha rilevanza l-ħajja tagħna wkoll. Għaliex aħna nħarsu lej il-ġmiel tal-qalb ta' Marija, qalb safja, qalb libera, qalb mingħajr teba, kollha qotja. Aħna nirrealizzaw li għandna l-istess vokazzjoni. Pawlu dak li qrajna fit-tieni qari jgħid, għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Bla teba. Li nkunu bla teba. Kienet bla teba fit-tnissil għax Alla għażel li ħarisa mid-dnub. Aħna ngħixu bla teba meta nħallu lill-Mulej jeħlisna mid-dnub. Jeħlisna mid-dnub u ngħixu fl-imħabba. Nkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. U għalhekk fit-talba tal-prefazzju llum li hija sintesi straordinarja tal-fidi li qegħdin niċċelebraw f'din il-festa
tal-konċipiment immakolat ta' Marija, il-Knisja sejħila avukata tagħna u mera tal-qdusija. Avukata tagħna xi daħlet biex tħassar il-letana tidħol għalina, kienet il-missjoni tagħha, l-bliva tagħha. Li l-imħallef li ġudika fil-verità tgħidlu aħfrinna. Ngħidulek iva, hawn jien il-qaddija tal-mulej. Ikun minni skont kemtek. Imma wkoll mera tal-qdusija għax kemm aħna maħniex imħarsa mid-dnub sa mit-tnissil, dak huwa privileġġ tagħha, aħna kontinwament meħlusa mid-dnub, imsejħa biex ngħixu bla teba fl-imħabba. Aħna l-isfijiet ta' Malta Għawdex tlabna bħal diversi sfijiet oħra lil Papa biex jikkonċedi li f'dan it-tieni ħadd tal-avvent ta' dis-sena peress li ħabat it-8 ta' Diċembru niċċelebraw propju din il-festa li tippreparana tajjeb ħafna għal tifkira ta' tnissil u t-twelid ta' Ġesu. Aħna qegħdin niċċelebraw it-tnissil tal-mama tiegħu 8 xhur qabel it-twelid tagħha fit-8 ta' Settembru, imma naqraw il-Vanġelu li jinqara fil-25 ta' Marzu, 9 xhur qabel il-milied. Meta Bernadetta Subiru obdiet lil kappellan tar-raħal tagħha, il-kappellan Pellamar, u qaltilha imma inti x'jismek, Sinjura, x'jismek? Il-Madonna ma weġbitix mal-ewwel, imma fil-25 ta' Marzu id-dera ta' Lourdes li Bernadette Subiru qaltilha jiena l-Immakolata Konċezzjoni. Bernadette ma fimitx tal-kliem. Avolja l-Madonna kelmita bid-djalett tagħha bil-patwa. U ripetitom sakemm marret ant il-kappellan u kif fetaħ il-bib għaltlu hekk u ma naħsibx li kienet ittejta li anfisa jiena l-Immakolata Konċezzjoni. Imma ma riditx tinsa l-ebda kelma li qaltilha il-Madonna. Fl-1858, 4 snin wara id-definizzjoni tal-fidi tagħna tad-domma, Marija fi dialogu privat ma' xebba umli f'ira ta' Lourdes tikkonferma il-fidi tal-Knisja, tirrikonoxxiha u minn hemmhekk imbagħad daħlet anke fil-Gżejjer tagħna malaj devozzjoni kbira għal xi ħaġa li aħna dejjem iċċelebrajna biex il-bogħod mill-belt għandna l-Knisja ta' Sarrija iddedikata lill-Immakolata Konċezzjoni. U f'Bormla llum issir festa kbira għaliex it-titular tal-Immakolata Konċezzjoni jimmarka l-istorja ta' dik il-belt, ta' dik il-lokal. Imma tant knejjes oħra fi gżieritna iddedikati lill-Immakolata Konċezzjoni. Anke fil-lokalità il-Konċezzjoni barra mir-Rabat. Da kollu għandu jfakkarna li dak li qegħdin niċċelebraw illum mhuwiex biss fatt li ġara fl-istorja huwa privileġġ singolari ta' Marija, imma sinjala lina ta' tama li kif qalet hi il-ħnina tiegħu tinfirex tassew f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk ġifieri li jittrattaw ta' Alla li hu, għax għal Alla m'hemm xejn li ma jistax ikun. Aziz Andre, inti llum qed turi d-disponibilità tiegħek li tkompli bħala kandidat għas-saċerdozju u l-Knisja tilqak minn hawn ftit ieħor bil-kelma tal-isqof u l-barka tiegħu bħala kandidat għas-saċerdozju. Nitolbu ħafna għalik, nitolbu wkoll għal vokazzjonijiet.
hemm ħsad kbir jistennina. Il-ħaddiema huma ftit imma neċessarji. Ejjew nitolbu bl-interċessjoni ta' Marija li konna żgħażagħ ġenerużi li l-mulej ma jibżgħux jgħidulu hawn jien il-qaddej tiegħek ħajsir minni skont kelmtek. Jersaq dak li jixtieq jiġi milquh bħala kandidat għall-Ordni Sagri. Andre Bsajla mill-Parroċċja ta' Kristu Sultan Raħal Ġdid. Hawn jien. Aziz ibni Andre, irrajjaw li mal-miet li nagħtu ħsieb il-formazzjoni tiegħek u daw kollha li qalu li għafuk, tawxida tajba fuqek. U aħna nilqoha bil-fiduċja kollha. La darba weġġibt għas-sejħa tal-mulej, trid kompli titħejja b'mod li turi li inti tajjeb biex meta jasal il-waqt tilqa il-Ministeru fil-Knisja permezz tal-Ordni Sagri. Iva irrid. Trid tifforma ruħek b'mod li tkun tista' taqdi bil-fedeltà kollha lil Kristu l-Mulej u lil ġisem tiegħu li l-Knisja. Iva irrid. Il-Knisja, Aziz Andre, tilqa bil-ferħ dan il-proponiment tiegħek. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Tistgħu tagħtuh ċabċipa, ta? Ħut jeżis fiċ-ċokontana nitolbu l-mulej Alla tagħna biex isawwab il-barka u l-grazzja tiegħu fuq dan il-qaddej li jrid jagħti ruħu għal qadi tal-Knisja. Għamel mulej li dan ħuna jingħaqad aktar bisħieħ ma' Kristu u bħila kbira jkun xut tiegħu fost il-bnedmin nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatih ħerqa kbira l-ħtiġijiet tal-bnedmin u għamel li jagħti widen għall-leħen tal-Ispirtu Santu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamlu Ministru tal-Knisja tiegħek biex bil-kelma u bl-eżempju iwettaq lil ħutu fil-fidi u jiġborhom biex jissieħbu fl-Ewkaristija nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ibad ħafna ħaddiema fil-ħsad tiegħek u għamel li l-Ispirtu Qaddis tiegħek jimlihom bid-doni tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Wassal għal milja tal-paċi u l-ġustizzja lill-bnedmin kollha tad-dinja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sieħeb fil-passjoni ta' Kristu lil ħutna li jinsabu mġarbin mill-lem u mill-mart biex jiksbu ħelsien u fejqan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa mulej dan it-talb tagħna u fit-tiba tiegħek birek lil dan ibnek Andre li jixtieq jikkonsagra ruħu għal Ministeru Mqaddis biex jaqdi lilek u lil poplu tiegħek ħalli jibqa' sħiħ fis-sejħa tiegħu. Jingħaqad bimħabba mill-qalb ma' Kristu Saċerdot u jseħħlu jirċievi kif jixra l-uffiċċju apostoliku bi Kristu Sidna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewit għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem.
salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-korba mqazza. U tal-sema u qiegħed fuq l-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben. Li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Tolbu ħuti biex il-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej il-vittma tas-salvazzjoni li aħna sejrin nofrulek fis-solennità tat-tnissil bla teba tal-Verġni Mqazza Marija biex kif lila tajt tal-grazzja minn qabel u ħarista
minn kull teba ta' dnub. Ekku kollilna bit-talb tagħha. Teħlisna minn kull ħtija. Bi Kristu sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew, mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr. Int ħarist lil Verġni Mqazza Marija minn kull teba ta' dnub tan-nisel u żejjinta bil-milja tal-grazzja tiegħek. U bekk ħejjejta bħala xierqa għal ibnek u fiha wrejt il-bidu tal-Knisja l-arusa tiegħu kollha sbuħija bla ebda tikmixa jew teba. Hi bħala l-Verġni l-aktar safja kellha ġġib fid-dinja lil-ibnek il-ħaruf bla teba li jħassar ħtijietna. U int ħtarta fost kulħadd biex tkun għal poplu tiegħek avukata tal-grazzja u mera ta' qdusija. Għalhekk nissibu mal-tajja tal-anġli u fer kbir intennulek. Għaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ l-kalċi reġeratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex nagħduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-denim. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull dan. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għad lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li int trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu paċi u xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħi id-nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun ifejha.
solve Israel, qui genit in exilio, privatus Dei Filio, laudem, laudem, Emmanuel, nascetur pro te Israel. Veni, veni, ex gentium, veni, Redemptor omnium, ut salvas tuos fabulos, peccatis ibit vocios. Laudem, laudem, Emmanuel, nascetur pro te Israel. Veni, veni, Ories, orare nos advenies, noctis debelle nebulas, dirasque noctis tenebras. Laudem, laudem, Emmanuel, nascetur pro te Israel. Veni clavis Davidica, regna republica, facite tuum superum, et claudem vias inferum. Laudem, laudem, Emmanuel, nascetur pro te Israel. Nitolbu. Mulej Alla tagħna tqarbina mqazza li għamilna tfejja fina il-ġrieħi ta' dik il-ħtija li minna baġeb kbir ħarist lil Verġni Mqazza Marija fit-tnissil tagħha bla teba. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. La jnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Missa est. Grazie.
Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta, fejn seminarista talab lill-Arċisqof Charles Scicluna biex jaċċettah bħala kandidat għall-ordinazzjoni djakonali u saċerdotali. Illum, fil-festa tal-Kunċizzjoni, ejja nżommu lil dan is-seminarista fit-talb tagħna filwaqt li nkomplu nitolbu għal aktar vokazzjonijiet fid-dinja. Il-festa tal-lum tistedinna nħarsu lejn is-safa ta' Marija u l-iva li dejjem qalet għar-rieda ta' Alla u tistedinna nfittxu u nożżu il-grazzi li għandu Alla għalina. O Marija, fiduċja lejk nirrikorru. Għenna biex nibnu dinja fejn il-ħajja tal-bniedem tkun dejjem maħbuba u mħarsa minn kull forma ta' vjolenza, fejn kulħadd ifittex bil-qawwa kollha l-paċi. Verġni Marija, mexxina dejjem fit-triq tat-tajjeb. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.